Din is-sena pajjiżna jiċċelebra l-50 anniversarju tas-serje ta' kotba maħbuba minn bosta ġenerazzjonijiet Maltin u Għawċin, id-Denfil. Għal din l-okkażjoni, mid-22 ta' April sal-31 ta' Awwissu, il-Malta Libraries se jkunu jiċċelebraw id-Denfil permezz ta' inizjattiva għal pubbliku bħala parti mill-programm ta' attivitajiet iddedikat lill-librerija. NetNews tkellem ma' Chief Operating Officer ta' Malta Libraries Elizabeth Ebejer fejn spjegat illi id-Denfil mhux biss huwa sempliċi sensiela ta' kotba iżda riflessjoni ta' soċjetà Maltija sa minn meta bdiet tiġi pubblikata l-ewwel edizzjoni fl-1974. Matul is-snin għal 33 sena sħaħ kien hemm anke tibdiliet żgħar, forsi aħna ma konniex qegħdin nindunaw bihom, imma kien hemm anke tibdiliet żgħar, pereżempju bejn it-Denfil li ħareġ fil-81 u għad-Denfil li l-aħħar wieħed li kien hemm edizzjoni tal-94 kien hemm id-differenza, pereżempju kien hemm min qed jinbotta l-ħsieb li pereżempju iktar nisa din joħorġu fuq il-post tax-xogħol mhux biss irġiel. U kien hemm pereżempju li r-raġel mhux biss huwa l-breadwinner imma il-mara wkoll. Allura kien hemm daw it-tibdiliet xkejkni li ma konniex qegħdin naraw. Bosta persuni minn ġenerazzjonijiet differenti jħossuhom familjari mal-istejjer tad-Denfil illi l-kol kibru jitalmu minnhom matul it-33 sena kemm dam jiġi ppubblikat sal-2007. Id-Denfil kienet jirrifletti aħna minn aħna bħala Maltin kienet jinbotta l-ħsieb tal-festi, tal-imħabba lejn in-natura, lejn is-siġar, lejn li għandna nħobbu l-proxmu bħalma hija din l-istorja li għandu warajja. Għalaqsant, il-membri tal-Malta Libraries li jixtiequ jipparteċipaw f'dan l-anniversarju tkunu mitluba sabiex jiġbru biljett mill-libreriji mifruxa madwar Malta u Għawdex fejn kull librerija se tilqa' storja mid-Denfil bil-librara jittimbraw in-numru abbinat magħha. Nerġgħu niltaqgħu mad-Denfil li għal ħafna hija memorja, għal ħafna hija imħabba, għal ħafna hija nostalġija. Kważi jekk inti jkollok issaqsi in-nies tal-ġenerazzjoni tiegħi jew tiegħek b'xi mod dalt għajna. Matul ix-xahar ta' Lulju imbagħad l-istejjer li jkunu Għawdex se jinbidlu ma' dawk ta' Malta sabiex il-parteċipanti jkunu jistgħu jaqdu 12 timbru abbinati ma' 12 storja. Sussekwentament, fl-aħħar ta' Awwissu, jinġabru il-biljetti u jitħabbar rigal speċjali għal parteċipanti li jaqdu 12 timbru b'suċċess. Qegħdin inħeġġu lin-nies biex iżuru dawn il-libreriji li għandna madwar Malta u Għawdex jingħataw kif pereżempju ħaninsemmu hawnhekk il-Librerija Ċentrali tal-Furjana. Jiġu għaw, jaqraw l-istorja, jingħataw il-biljett u jiġi t-timbrat. Wara dak jistgħu jaraw li huwa l-lista ta' stejjer u ma' dak naraw ukoll il-lista ta' libreriji li għandna Malta u Għawdex. Il-libreriji fejn wieħed jista' jsegwi dawn l-istejjer u jieħu sehem f'din il-kompetizzjoni huma l-Librerija Pubblika Ċentrali ta' Belt is-Sebħ, il-Libreriji Reġjonali f'Birkirkara u Ħalqormi u l-Ferat fl-Imtarfa, Pembroke u Birżebbuġa. Dan fil-waqt li f'Għawdex hemm il-Librerija Pubblika Ċentrali f'Għawdex u l-Ferat tal-Qala, San Lawrenz, Għajnsielem, Xewkija u Qarb. Din l-inizjattiva hija mingħajr ħlas u miftuħa għall-etajiet kollha.